Għal darba nsemmulkom, sinjuri, minn ġewwa l-oratorju tal-Kruċifiss ġewwa l-parroċċa tal-Isla, fejn tinżamm iġbija merakoluża ta' Ġesu Redentur, għal darbohra ser inxandrulkom xandira live fejn Father Keith Bonnici, il-kappellan tal-parroċċa tal-Iklin, ser imexxi it-talba tal-Kurunella ta' Ħnina Divina u mbagħad wara jkompli bl-eżerġizzi tar-Randan. Meta inti mitt Ġesu, minnek tnislet il-ħajja għall-umanità u nfetaħ baħar ta' ħniena għad-dinja kollha. O għajn tal-ħajja, ħniena divina bla qis, imla d-dinja kollha u ferra lilek innifsek fuqna f'dan iż-żmien li qed ngħixu bħalissa. O demm u ilma li ħriġtu mill-qalb ta' Ġesu bħala għajn ta' ħniena għalina, jiena nafda fik. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-menuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Jiena nemmen f'Alla il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art u f'Ġesu Kristu ibnu wieħed Siedna li kien konċeput mill-Ispirtu Santu, twieled minn Marja Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzu Pilatu, salbuh, mietu difnuh, niżel il-limbu, ma' tielet jum qam minn bejn l-imwiet, tela fis-smawiet u qiegħed in-naħa tal-lemin ta' Alla il-Missier li jista' kollox. Min hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Nemmen fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija d-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz, Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għad-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha.
fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija d-nubit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek l-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija d-nubit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek l-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija d-nubit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek l-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija d-nubit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali ħenna lina
u għad-dinja kollha. O Ġesu ħanin aħna nemmnu fik u nafdaw fik għenna għaliex aħna dajfa u blaħila. Għatina l-grazzja li nwasluk lill-bnedmin kollha biex jarfuk u jħobbuk. U jkollna fiduċja fil-kobor bla qies ta' mħabbtek, sabiex inkunu nistgħu niġġieldu kontra l-ħażen li hemm fina u fid-dinja kollha għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' ruħna. Amen. Is-solennità illum tal-Patriarka San Giuseppe tenna nirriflettu fuq il-qalb sabiħa ta' dan ir-raġel magħżul minn Alla għal missjoni partikolari fil-Knisja. Il-qalb sabiħa ta' Giuseppi, ir-raġel il-ġust. Qalb sabiħa għax qalb li tilqa. Giuseppi jilqa dak li jixtieq minnu Alla u jaċċettah u jwettqu b'kuraġġ, b'żelu, b'imħabba, mingħajr biża', b'determinazzjoni, b'umiltà, fedeltà. Giuseppi, il-qalb akkoljenti tiegħu lejn ir-rieda t'Alla. Allura xtaqt li nippreżenta lil San Giuseppe bħala dak li mallem tad-discerniment. Li mallem ta' kif nieħdu deċiżjonijiet kultant diffiċli, imma Alla x'irid minni. U dak li jrid minni niżnu, nisimgħu u nwettqu b'ħafna għaqal, b'ħafna prudenza u b'ħafna mħabba. Allura bħalissa jiena il-ġurnata tiegħi qed jinbidlu ħafna affarijiet f'ħajjitna bħalissa. Jiena kif ħanqassamha, x'ħan nagħmel? Nitlob l-Ispirtu Santu biex jgħinni nieħu d-deċiżjonijiet ta' kull ġurnata. Imma San Giuseppe huwa mudell ta' kif nieħu d-deċiżjonijiet għallum li hemm bżonn illum u hekk noġob il-Alla. San Giuseppe huwa wkoll bil-qalb akkoljenti tiegħu mudell ta' ospitalità. Ospitalità tibżax tilqa għandek lil Marija b'martek. U hawnhekk kemm Marija u kemm Ġesu fl-għajnejn tad-dinja kienu nies vulnerabbli ħafna. Tibżax tilqa għandek lil Marija b'martek. U meta telaq l-anġlu, meta għamel Giuseppi jgħidilna San Mattew kap 2 kif ordnalu l-anġlu tal-mulej. Din il-qalb li tilqa. Aħna l-Maltin ħadna gost ftit ġimgħat ilu meta il-Papa Franġisku iddiskrivina bħala nies twajba, ġentili u akkoljenti diġà sa minn żmien l-Apostlu missierna San Pawl. Sejħilna l-Papa Franġisku poplu hekk qalbu tajba. Il-poplu Malti, poplu li jilqa fl-Atti tal-Apostli, San Giuseppe ir-raġel li jilqa lil Marija u lit-Tarbija, imma jien nilqa' u ħanwieġeb d-domanda billi nistqar verità. Il-verità hi li kull wieħed u waħda minna aħna
milquwajn minn Alla. Fil-magħmudija, fil-familja ta' Alla, fil-qrar, iktar ma nisbalja, iktar Alla lest li jilqani, il-paradoss tal-ħnina kbira ta' Alla. Alla li ma jedix iħen, Alla li jalaq iż-żewġ għajnejn tiegħu għad-djufija tagħna u jibqa' dejjem jilqana għandu b'ħafna mħabba, bħal ma naqraw fil-parabola tal-ben il-ħali. Jien u int milquwajn minn Alla volja żgur li ma jisħoqilniex. Imma Alla dejjem jibqa' jilqana. Alla tagħna huwa Alla ospitabbli. Nersaq lejh, immur għandu u ħajibqa' jilqani. Allura x'tip ta' ospitalità jitlob Alla minni? Semmejna l-ospitalità ta' San Giuseppe. U lili illum. U xtaqt li nieqaf fuq il-parabola sabiħa tas-Sammaritan it-tajjeb. Is-Sammaritan wasal naqraw ħdej dan ir-raġel imbiċċer, wasal ħdejh, raħ u tħassru. Resaq lejh dewwilu l-ġrieħi biż-żejt u l-imbit u rabatomlu. Imbagħad tellaw fuq il-bima tiegħu waslu f'lukanda u ħaħsibu. L-għada ħareġ biċtej flus. Tom lil tal-lukanda u qallu ħu ħsibu. Jekk tonfoq xi ħaġa iżjed, irroddilek jien meta nerġa' ngħaddi. U minn dawn it-tlieta jistaqsi Ġesu, int min jidhirlek li ġib ruħu ta' proxmu ma' dak li waqa' fidejn il-ħallelin? Min ħenna lieh. Wieġeb Ġesu, mur u għamel hekk int ukoll. Din hija parabola li tallimna l-ospitalità ta' Kristu. U allura aħna mistednin int u jien nuru din l-istess ospitalità maħutna. Il-misrijiet tal-Knisja fit-tradizzjoni antika ħafna jgħidu li qablu dak ir-raġel li kien nieżel minn Ġerusalemm għal Ġeriko, jgħidu dak huwa Adam, allura għandek l-umanità kollha. Għandek l-ewwel ġenituri tagħna l-bnedmin u l-umanità tagħna kollha illi ħalliet il-Ġerusalemm tas-sema u qiegħda tgħix fid-dinja b'ħafna diffikultajiet tal-ħajja ta' kuljum. Il-ħallelin ifissru l-influwenza tal-ħażen, il-ġrieħi huma l-konsegwenzi ta' dnub li jagħmluna spiritwalment dgħajfin. Il-qassis u l-levita għandek il-Mosè u s-saċerdozju ta' Aaron illi waħedhom ma mhumiex biżżejjed għal salvazzjoni tal-bniedem u s-Sammaritan it-tajjeb li għaddi u huwa effettiv fil-fejqan ta' dak ir-raġel, fil-kura tiegħu u li tassew jieħu ħsiebu huwa Ġesu. Il-lukanda hija l-Knisja. Il-Knisja mhux qed nifhem il-bini imma qed nifhem ukoll il-komunità nisranija fejn fil-komunità nisranija fil-Knisja insibu dak kollu li għandna bżonn
fid-djufija kollha tagħna u biex nikbru spiritwalment. L-immaġini tal-lukandier, il-lukandier, il-saċerdoti, il-katekisti, l-allima fiħdan il-Knisja, ġenituri ukoll, huma dawk illi huma jieħdu ħsieb ta' dak ir-raġel illi kien ferut. Allura ta' kull persuna illi b'xi mod hija vulnerabbli, ta' kull persuna b'xi mod fil-periferiji, ta' kull persuna illi għaddejja minn sitwazzjonijiet partikolari li jitolbu l-ospitalità, il-fejqan, is-sapport, is-sosten, l-imħabba, il-ħniena. Iż-żewġ muniti mogħtija lill-lukandier semmin jgħid li huma l-iskrittura u tradizzjoni, hemm min jgħid ukoll li huma il-kmandament tal-imħabba ta' Alla u l-kmandament tal-imħabba tal-proxmu. Imma mbagħad is-Samaritan it-tajjeb Ġesu imur lura u Ġesu tassew jiġi lura. Fl-aħħar ta' ħajjitna jgħallem San Ġwan tas-Salib, intu jien ħankunu ġudikati fuq l-imħabba tagħna. Kemm ilqajt, kemm ħabbejt. Bniedem li jilqa, bniedem ospitabbli, rifless tal-ospitalità ta' Alla li Alla juri magħna. Kif inkun bniedem li nilqa lill-oħrajn? Nilqa billi nisma' l-istorja ta' ħija jew oħti, li nisma' l-aspirazzjonijiet, il-ħtiġijiet, ix-xewqat, il-weġġat, il-frustrazzjonijiet, it-tamiet ta' ħuti. U nismagħhom, San Benedittu jħobb juża kelma, bil-widnejn ta' qalbi, allura bl-imħabba. L-ospitalità hija virtu b'qalb kbira li tilqa lil kulħadd u ma teskludi lil ħadd, anke lil min mhux bħali, anke fi kliem il-Papa Franġisku lin-nies fil-periferiji. Bħal kull virtu, l-ospitalità trid tkun immexxija mill-għaqal u mill-prudenza. L-ospitalità ma tarmi lil ħadd u ma tarmi l-idejat ta' ħadd. L-ospitalità ma tagħtix timbri. Għaliha kull bniedem li niltaqa' miegħu u pellegrin bħali fi vjaġġ lejn Alla. L-ospitalità tagħti lok u spazju biex kulħadd isib wens, ħniena u mħabba. L-ospitalità tilqa, tifhem, tgħader u ma tagħmilx ġudizzji. L-ospitalità tirrispetta il-boundaries tal-persuna l-oħra u l-boundaries tiegħi. L-ospitalità hija virtu ta' bniedem umli, bniedem superf, mimli bih innifsu, allura mhux miftuħ. La l-Alla u laqqas għall-oħrajn. M'hemmx spazju. Bħal kull virtu, l-ospitalità immexxija mill-għaqal, immexxija mill-prudenza taf illi ma nistax nagħti milli m'għandix. La ħin, la flus, la ġid, laqqas parir. Ma nistax nagħti milli m'għandix. Irid ikolli jien l-ewwel. L-ospitalità titlob li nirrispetta il-commitments ta' ħin u riżorsi li tiġà għandi waqt li nħaddan il-ġenerożità. L-ospitalità nisranija tara lil Kristu f'kulħadd. Hemm il-massima
sabiħa mir-regola ta' San Benedittu l-abbati għal-monasteri meta jiġi pellegrin ġi Kristu. U l-istess meta jkun hemm tfal fil-monasteru ġew it-tfal ġi Kristu. Ġi l-patri l-ieħor li forsi qabbiżlek iċ-ċinga, ġi l-patri l-ieħor ġi Kristu. L-ospitalità nisranija tara lil Ġesu f'kulħadd. L-ospitalità nisranija bil-kliem u l-eżempju taqsam mal-oħrajn u tkun disposta li tirċievi mingħand l-oħrajn. Għal-bniedem ta' fidi, l-ospitalità tfisser li taqsam mal-oħrajn. Saħansitra dik l-iktar ħaġa għażiża, il-fidi. Illum fis-solennità ta' San Giuseppe nitolbu l-interċessjoni tiegħu għal dawn iż-żewġ rigali li l-mulej taħ b'abbundanza kbira. Ir-rigal li jiddixxerni Alla xi jrid minnu u jwettqu b'effiċjenza u ġenerożità u r-rigal tal-ospitalità ta' qalb li tilqa' lil kulħadd bħalma Giuseppi laqa' lil Kristu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Issa nitolbu flimkien it-talba ta' Ġesu imsallab. O twajjeb u ħanin Ġesu, feddej tal-bnedmin għawjen mixħu tal-kubtejja qudiemek, b'umiltà kollha nara fil-miżerji tiegħi u nistqar li għal dnubieti ma jistħoqlix li nkun mismuħ minnek. Imma b'qalb niedma nemmen li tilqani bħalma lqajt midinbin oħra. Kbira hi x-xewqa tiegħi o Ġesu Redentur li inti qaf miegħi fil-bżonnijiet kollha li bħalissa ninsab fihom. Meta nġib quddiem għajnejja li int li bentalla, nemmen li int tista' tenni u meta narak immobbi bis-salib nagħmel kuraġġ għax niftakar kemm tħobbni. Imma fuq kollox jiena ngħidlek bħal min tet lill-missier tiegħek, ikun li trid int.